L-oppożizzjoni għandha ħafna x'tirrispondi lin-nies tan-nofsinhar tal-pajjiż. F'kollegament telefoniku fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq dan wara li stqar li l-oppożizzjoni saħansitra waslet biex tivvota kontra r-riġenerazzjoni tal-baċir numru 1 f'Bormla, xi ħaġa li għal tant snin kienet imwiegħda li ssir minn gvern nazzjonalista iżda qatt ma seħħet. Dan il-vot tal-oppożizzjoni huwa kontra r-riġenerazzjoni tal-wirt storiku, huwa kontra l-investiment f'pajjiżna, u speċjalment fin-naħa t'isfel tal-pajjiż, huwa kontra illi s-sawt tal-pajjiż ikollu investimenti li ma jniġsux, imma investimenti li jġibu il-ġid u dan il-ġid jinqasam bejn medda akbar ta' nies. Il-Prim Ministru qal li f'Malta għandna oppożizzjoni li ftit li xejn tista' tifhem il-mod kif tirraġuna. B'kuntrarju għal dan il-Gvern impenjat li jkompli jieħu deċiżjonijiet li waslu għal aktar investiment għal ġid tal-pajjiż kollu. Deċiżjonijiet li waslu biex matul il-leġislatura s'issa diġà żdied 680 miljun l-investiment barrani f'pajjiżna biex issa tlajna l 3.2 biljuni jiġri 3200 miljun ta' investiment barrani illi ġie f'pajjiżna. Innota wkoll ir-regolarizzazzjoni fil-permessi tal-binjiet tolqot lil ħafna familji. Ħriġna programm ta' regolarizzazzjoni li huwa programm ta' sens komun. Mhuwiex kwestjoni ta' regolarizzazzjoni pereżempju dak li għandu x'jaqsam ma' binjiet barra żona ta' żvilupp, dak ma jistgħux jiġu regolarizzati u mhux qegħdin ngħidu li min kiser il-liġi jiġi u ġiew jqum il-liġi f'żoni ta' barra l-iżvilupp daħħantu ċans biex jirregolarizza, xejn minn dan, il-dinja se tkun żona ta' żvilupp u jkunu ċertu tip ta' regolarizzazzjoni. Joseph Muscat fisser id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea li approvat it-twaqif tal-Bank għall-Iżvilupp bħala deċiżjoni importanti biex lill-ġenerazzjonijiet ta' warajna jitħallilhom ġid u mhux dejn. Huwa bank li jkun hemmhekk għal proġetti infrastrutturali u mbagħad biex jdaħħal ċirkustanzi fejn jgħin anke banek oħra biex jgħinu lill-kumpaniji żgħar, pereżempju. Dan huwa bank li ħajkun parti mill-legacy ta' dan il-gvern, illi ħatkun parti mill-infrastruttura ta' pajjiżna, parti mill-infrastruttura finanzjarja ta' pajjiżna, parti mill-infrastruttura li għandu kwalunkwe pajjiż modern Ewropew biex naħsbu għal ġejjieni. Esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal kisbiet fil-qasam edukattiv, partikolarment wara li pajjiżna qed jesperjenza l-ogħla perċentwal ta' gradwati li kif joħorġu mill-università jsibu xogħol u xogħol mill-ewwel, imma anke għal fatt li dawk li ma jgħaddux mill-eżamijiet s'issa 3500 ingħatawlhom lezzjonijiet ta' reviżjoni b'xejn biex anke huma jkomplu bl-istudji tagħhom.